Ħafna jistaqsuni x'nagħmel f'xogħli bħala ġurnalist, minn fejn iksbu t-tarif bħala kamra tal-aħbarijiet u kollox ma kollox x'nagħmel f'ġurnata tipika tax-xogħol. Dan ix-xogħol interessanti daqskemm tagħmlu interessanti inti, tfittex u tixtar suġġetti u sitwazzjonijiet li tista' tistħarreġ, issaqsi dwarhom u taħdem fuqhom u fl-aħħar tagħti toma jew kulur biex min isegwik ikollu iżjed minn sempliċement gozz informazzjoni. Però hemm mumenti fejn il-ħajja tagħna bħala ġurnalisti tiġi iktar kif naqbad ngħid, ikkulurita. Ngħidu aħna meta l-mistoqsijiet li tagħmel li tkun ħsibt dwarhom u forsi ħadd tal-opinjoni tnejn tirċievi risposta li tistenna f'xi ħanut ta' titotla, għalkemm min ikollok quddiemek ikollu kariga kostituzzjonali. Tabli li jixtrija inqas minn 2000 euro meta propjament xraħħa 25,000. Daħħax in-nisbi. Ma tuġeb xejn? Dr. Busuttil, se tirtira l-iskema ċedoli. Se tirtira l-iskema ċedoli. Ħalsu overtime il-lejla. Se tirtira l-iskema ċedoli. Importanti mbuttanix. Jew id-drabi kollha li nsaqsu mistoqsija u risposta tiġi minn din oħra u għax ninsistu jagħmlu l-buri. Għax donnu Simon Busuttilu sħabu jinsewlu mhumiex fi programm tal-PBS fi żmien Gonzi PN fejn jisimgħu dak li jixtiequ u ftehmu. Però fuq l-ewwel mistoqsija li saqsejtek, dawn huma pubblikati iva jew le sempliċi ħafna. Iva jew le huma pubblikati. Dawn il-kontijiet huma pubblikati. Dr. Busuttil għax qed tibda titkellem fuq Demarco, Dr. Busuttil. Ngħidlek, ma nafx għalfejn tkun daqshekk aggressiv. L-irċevuti, naf, l-irċevuti huma pubblikati. Prim Ministru nifhimha li tkun Qed aggressiv. insaqsik jien però. Bħala Prim Ministru. Għax xejn ma ddejjaqni. L-oppożizzjoni Qed insaqsik, l-irċevuti huma pubblikati iva jew le sempliċi. Se jifta €10,000 kax tkun qed taċċettawhom. Dr. Busuttil għax mhux qed tirrispondi. Ma risponditniex. U ġibtek diġà. Ma risponditniex. Signorina, għamel kamra. Is-sinjora qiegħda tsaqsini fuq kif għandu jiġi finanzjat partit politiku. Il-risposta tiegħi hija ċara. Aħna għaliex maħniex korrotti għandna skema ta' finanzjament tajt in-nies li ħajatu ħafna flus trasparenti u aħna ma nidħlux f'kompromessi korrotti kif daħal il-Partit Laburista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Dik hija d-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Nixtieqilkom il-jum it-tajjeb u il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Inti tikkundanna imma. ċatiħor? Le, saqsejtek domanda. Grazzi ħafna lil kulħadd, skużawni. X'mhix kapaċi swieġeb għal. Mill-mistoqsijiet tiegħek jidhru ċar li l-aġenda tal-Partit Laburista hija li jitkellem fuq kollox ħlief fuq dak illi qed jitkellmu n-nies. Dawn huma żewġ kwistjonijiet illi inti hu paċenzja. Inti għamilt mistoqsija jiena nwieġeb. Spera minti xetajli kif sew wieġeb ukoll. Mela. Issa ejja ma neżaġerawhomx. Il-parti l-kbira tax-xogħol tagħna wara relattivament kalm. Kultant b'ħafna ġen biex inlaħqu mal-ammont ta' xogħol li jkollna, imma kollox ma kollox paċifiku. Xi ċajta bejnietna ma tonqosx u ħafna midrabi mmorru tajjeb mal-kollegi ġurnalisti u tekniċi bil-midja l-oħra. Kemm il-darba niltaqgħu ma' sitwazzjonijiet li nsejħilhom traġikomiċi, ma tkunx taf għandek x'titħaq, tibki, tgħid grazzi jew tibqa' ċassat bħarsa ta' diżappunt. Tiftakru għal-famuża għamilna pipi, tostingat. Ma kien hemm xejn. Għamilna pipi, għamilna pipi, għamilna pipi. Oh, be careful! Tony Abela ma ddiżappuntanix. Għandu jerfa' responsabilità Tonio Fenek li jaċċetta. Trid biskit? Għall-inqas offra, għax Simon Busuttil, Chris Said u Ħutu kielu biss u kielu weħidhom. Weħidhom insomma, kultant ġieli ħaxi farka ta' kuntratt David Take, dak li xewwex in-nies ta' kuljum biex meta ltaqgħu magħna reaġixxew hekk. Dari saħli ġib dari, għajja fuq television. Inta Super One, u murħu kafe. Purga mill-lebel kamera, l-lebel kriminali. Alla xinti ta' malawnek.
titħaqx bik il-partit. Aħna dugom gost. Aħna dugom gost ekka. Kemm il-livell kriminali għamel Partit Nazzjonalista ma tħoss li qed titħaq bik. Deutsche Zeitung, Sud Deutsche, ich spreche kein Maltesisch, tut mir leid. Süddeutsche Zeitung, kennst du? Tħoss li l-Partit Nazzjonalista titħaq Barra! Senjur, ma tħoss li l-Partit Nazzjonalista Blar sejnek, aħjar taqodu attenti xitkom tajn. Fl-aħħar mill-aħħar tieħu s-sodisfazzjon meta n-nies turi li tapprezza x-xogħol li twettaq. U meta xi ħadd ikollu xi kritika, nagħtu kasha wkoll. L-importanti li tkun kostruttiva, mhux bħal tas-sinjura. Jaf jitkellem Simon Busuttil u mhux Purċinell bħalkom. Assistuna għallajtuna fi 3 snin. Aħna minna 25 sena mittu fi 3 snin. Normal Malta. Saħħa, għax aħjar neqfuha.